skont bniedem xi jrid l-aktar. Ħana żdar ngħid. Mela, fajjar. Li jgħidu li ħi, jiena kien tħolġu dik il-libsa diġà biżejjed għalija. Sewwa. Mela għandek motivazzjoni mod. Hija tajba, ngħidlek long term mhux ħatwassal imkien. Imma inti titlef il-weight jekk inti overweight jew obese huwa ta' vantaġġ kbir għalik. Il-qofol għal saħħtek huwa li titlef il-weight jekk għandek weight żejjed. Xovja. Pressjoni, diabete, kolesterol, apparti kif qed ngħidu kif tiffunzjona l-enerġija, illi inti anka ħajkollok aktar nifs biex titla' taraġ, ħwejjeġ iktar joqogħdulek. Kien hawn min, ħan interrompikom ftit ħan nagħlqu hawnhekk. Kien hawn min u nista' nitfaħħa fuqi personali wkoll illi ingħata d-description tal-pinnoli tal-pressjoni għolja, il-persuni jagħmlu dieta bidlu l-lifestyle tagħhom li spiċċaw biex il-pinnoli ma baqgħux. Kemm trida.